F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes qal li ċ-ċifri juru kif kull jumejn familja qed issir is-sit ta' dara grazzi għall-iskemi tal-Awtorità tad-Djar. Huwa spjega li b'investiment ta' 20 miljun euro aktar minn 380 persuna benefikaw mill-iskema tal-equity sharing sa mill-2019 fejn il-Gvern iħallas b'self nofs il-valur tal-proprjetà li tiswa sa massimu ta' 300,000 euro. Bis-sidin jingħataw 20 sena ċans biex iroddu lura l-flus. L-iskema ġiet estiża u emendata bl-età tal-eliġibilità tinżel minn 30 għal 25 sena. Apparti minn hekk l-iskema issa twattal żgħażagħ li huma sseparati. Se jsibu l-appoġġ tal-Gvern jidħol partner fil-proprjetà tagħhom, ġifieri ħajkollhom sa sem indiviżiv l-iktar il-massimu ta' 50% fejn oħrajn imbagħad ukoll qed jingħataw dal-għajnuna u sostenna l-20 sena sħaħ fejn li max jitħallas kompletament mill-Gvern għal dak il-perjodu fuq il-loan li jkun silifhom. Il-Ministru semma wkoll li l-iskema tal-First Time Buyers li permezz ta' 7 miljun euro għenet 7,000 persuna f'sentejn. Bl-iskema l-applikanti jirċievu grant ta' 10,000 euro fuq 10 snin biex iħallsu id-depożitu. Elenka miżuri oħra fosthom bħal l-eżenzjoni fuq il-ħlas tal-bolla u l-eżenzjoni tal-bolla fuq l-ewwel 200,000 euro tal-valur tal-proprjetà għal first time buyers. Semma lotjiet ta' 15,000 euro għal proprjetà f'Malta u ta' 40,000 euro f'għawdex għal first time buyers li jixtru proprjetajiet f'żoni UCA jew Battala. Is-Segretarju Permanenti għaż-Żgħażagħ Riċerka u l-Innovazzjoni Keith Assoparditanti qal li l-budget juri li l-Gvern qed jisma' mill-bżonnijiet taż-żgħażagħ. Apparti diversi għajnuniet fejn tidħol l-akkomodazzjoni, il-Gvern permezz ta' dan il-budget investa anke f'setturi kruċjali għaż-żgħażagħ tagħna bħalma huma l-edukazzjoni u x-xogħol. Żied jgħid li l-iskema tal-First Time Buyers issa se ssir liġi permanenti u semma miżuri oħra li se jgħinu liż-żgħażagħ fosthom iż-żieda ta' 15% fl-istipendi, l-iskema tal-ġim b'xejn għal żgħażagħ u investiment ta' 3.3 miljun euro fil-Cancer Research and Innovation Hub f'Malta.